Meta l-Papa Franġisku nieda s-sena tal-ġublew, ġublew l-infetaħ mbagħad lejliet il-miliet f'Ruma, uża 3 kelmiet li jikkaratterizzaw din is-sena qaddisa: pellegrinaġġ, tidħol mill-bieb u indulġenzi. Min jaf jekk dawn it-3 affarijiet jistgħu idawlu din il-festa kbira tal-Epifanija li sejrin niċċelebraw nhar il-Ħadd li ġej. Insellmilkom u nistedinkom għal 215 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Jien nġib quddiem għajnejja l-Vanġelu skont San Mattew li jirrakkonta il-mixja u l-wasla u tluq tal-maġi minn quddiem Ġesu f'Betlem, propju ġewni f'moħħi it-3 karatteristiċi tal-ġublew imqaddes. Pellegrinaġġ. Anki dawn l-orrief ġejjin mill-bogħod jagħmlu pellegrinaġġ twil. Pellegrinaġġ tal-moħħ fit-tfittxija tagħhom fl-Iskritturi mqadsa u pellegrinaġġ ta' mixi illi mill-bogħod mill-Lvant iġibhom l-ewwel fil-Belt il-Qaddisa ta' Ġerusalemm biex imbagħad immexxijin mill-kewkba jaslu fir-raħal xkejken ta' Betlem fejn isibu it-tarbija Ġesu flimkien ma' ommu. Pellegrinaġġ ta' tfittxija li mbagħad jgħinhom jaqbżu l-għadba, jgħaddu mill-bieb, jidħlu fid-dar u jsibu lil Marija u lil Ġesu. Jidħlu mill-bieb biex jiltaqgħu ma' dak li kellu jkun il-Messija mwiegħed, is-Salvatur tal-bnedmin kollha. Jgħaddu mill-bieb biex jgħixu grazzja kbira. Jarfu, jaċċettaw, jemmnu u jafdaw lilhom infushom lil din it-tarbija binalla il-ħaj. Indulġenza. Xi tfisser indulġenza? Li tieħu sehem mill-grazzji li tagħti il-Knisja. Il-Knisja kienet għadha ma teżistix fil-ġrajja tal-Epifanija. Imma l-grazzi kbar li Alla kellu jagħti mill-bidu tal-Knisja, Ġuseppi, Marija u Ġesu, jaslu anki għand dawn l-orrief illi mill-bogħod ipperegrinaw lejn Betlem, daħlu mill-bieb u rċevew l-ikbar grazzja, il-laqa tagħhom mal-ħniena inkarnata ta' Alla l-Missier, ma' Ġesu li f'dak il-mument huwa tarbija. Ejjew inħallu d-dawl tal-Epifanija, id-dawwal anki l-ewwel passi tagħna f'din is-sena tal-ġublew imqaddes li nfetaħ fid-29 ta' Diċembru fil-Knisja ta' Malta u ta' Għawdex. Ejjew inkomplu bil-pellegrinaġġ tagħna, bit-tfittxija tagħna l-Kristu ngħaddu mill-bieb biex niltaqgħu miegħu u mill-grazzi kbar tal-Knisja nirċievu abbundanza ta' ħniena, ta' maħfra u għaliex le, anki ta' ħajja ġdida. Insellmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.